Waqt l-ewwel sessjoni tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista li niżlet in-nies, il-Prim Ministru fisser kif dan huwa surplus għan-nies permezz ta' miżuri u inċentivi li tal-Gvern fosthom iċ-childcare b'xejn, is-servizz tat trasport bla ħlas għat-tfal kollha fl-iskejjel u tnaqqis tat-taxxi fost l-oħrajn. 250 miljun minn fuq ma ġewx minn fuq dar il-poplu. Dawn il-250 miljun ġew minn fuq dar ekonomija li taħdem, minn fuq dar aktar xogħol, mill-ġid illi qegħdin noħolqu flimkien. Quddiem folla sabiħa li nġabret fi pjazza Agata Barbara f'Tal-Pn, Dr. Joseph Muscat saħaq li dan huwa pajjiż immexxi minn gvern li nefaq 100% tal-fondi Ewropej għaliex anki kellu l-flus fideh biex joħroġ il-parti tal-flus li ma toħroġ l-Unjoni Ewropea. Dan għal kontrarju ta' dak li kienet jiġri taħt Gvern Nazzjonalista li ma kienx juża l-fondi Ewropej kollha għaliex flus ma kellux biex jiffinanzja ċertu persentaġġ tal-proġetti. Spjega kif il-Gvern irrikonoxxa kritika ġusta li bis-surplus li qed jirreġistra juża l-flus b'investiment f'pajjiżna u għalhekk qed isaħħaħ l-infrastruttura ta' Malta u Għawdex. Infaqna id-doppju fuq spejjeż kapitali, fuq infrastruttura, ġifieri fuq toroq, fuq binjiet, fuq affarijiet li jibqgħu. Mhux spejjeż, mhux pagi, mhux affarijiet li imorru kif naqbdu ngħidu ta' kuljum, imma fuq l-infrastruttura. Infaqna id-doppju ta' dak li kienu nefqu fl-aħħar sena il-Gvern ta' qabel fl-2012. Dr. Muscat wera l-umiltà u r-rieda tal-Gvern li ma jinqatax minn man-nies billi qal li fadal fejn nagħmlu iżjed u rrikonoxxa li hemm min għandu diffikultajiet minkejja dan is-surplus irreġistrat għat-tielet sena konsekuttiva. U għadda l-attenzjoni tiegħu fuq l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u rrefera l-manuvri xejn demokratiċi tal-Partit Nazzjonalista li ma joħroġ biżżejjed kandidati sabiex ma jsirux elezzjonijiet f'ċertu lokaltajiet. Aħna rridu li n-nies ikollhom id-dritt li jsemmaw leħinhom. Dak huwa l-punt bażiku tad-demokrazija. Imbagħad jitla min iridu n-nies. Imma aħna rridu li fil-funzjoni bażika tad-demokrazija kemm ilhom jgħidulna l-Partit Laburista ma jemminx fil-Kunsilli Lokali. Jien naħseb min ma jikkontestax ma jemminx fil-Kunsilli Lokali. Il-Prim Ministru qal li għalhekk il-Partit Laburista se jippreżenta manifest anki f'kull lokalità għaliex jemmen fi programm ta' ħidma ċar biex jilqa' l-aspirazzjonijiet tal-komunitajiet Maltin u Għawċin. Il-Prim Ministru rrefera għal fatt li 117,000 ruħ fosthom 2500 żagħżugħ li se jivvutaw għall-ewwel darba minn ta' 16 sena se jagħmlu dan grazzi għall Partit Laburista li ħareġ kandidatura b'saħħitha. 2500 żagħżugħa u żagħżugħ ta' inqas minn 18-il sena li ħajkunu jistgħu jivvotaw għall-ewwel darba għaliex qed nikkontestaw aħna dawn l-elezzjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.